Għat-tieni darba fi żmien ftit xhur l-aħwa De Giorgio reġgħu raw it-talba tagħhom għal proklama tiġi miċħuda mill-kabinett ta' Robert Abela. Fil-fatt it-tnejn filgħodu l-Ministri tal-Gvern iddeċidew li jagħtu parir lill-President tar-Repubblika biex ma jilqax it-talba għal proklama li jagħmlu nhar is-26 ta' April l-aħwa Alfred u George De Giorgio. Palma kien għamel fl-ewwel talba il-Ministru Carmelo Abela rikuża ruħu minn din id-deċiżjoni. Skont il-Gvern id-deċiżjoni tal-Kabinett kienet meħuda fl-interess nazzjonali u fl-interess tal-amministrazzjoni retta tal-ġustizzja. Jidher li Robert Abela u l-Kabinett tiegħu ħadu l-parir tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija qabel ittieħdet id-deċiżjoni. L-aħwa De Giorgio kienu qed jitolbu din il-maħfra speċjali għabbażi tal-fatt li huma jistgħu jgħaddu informazzjoni ta' min jorbot fuqha li timplika lil Ministru preżenti tal-Gvern u ieħor li serva lill-Gvern Laburista ma' reati li twettqu fil-passat. Fost dawn hemm l-attentat fuq il-ferra tal-HSBC f'Ħalqormi kif ukoll il-pjan oriġinali sabiex tinqatel Daphne Caruana Galizia. L-ewwel talba għal proklama mill-aħwa George u Alfred De Giorgio kienet saret fit-23 ta' Marzu bil-Kabinett jiddeċidi kontra dik it-talba madwar 3 ġimgħat u nofs wara. Mhux magħruf għaliex il-Kabinett dam kważi xarejn biex jiddeċida dwar din it-tieni talba tal-aħwa De Giorgio.